I had a dream the other night. Insellem il-kulħadd, jiena nixtieq ninaqat mal-kampanja flimkien ta' Net TV biex l-ewwel nies insellem lilkom kollha u nagħmel appell ukoll u ngħidilkom biex tobdu mill-affarijiet li qed jgħidulna l-istruzzjonijiet li qed ituna l-awtoritajiet biex noqogħdu ġewwa d-dar. Għax bekk dal-virus ikun jista' jinxteret anqas. Ħadd ma jieħu forsi pjaċir jingħalaq ġo Ivory Tower kif qiegħed jiena bħalissa, imma nirrealizzaw li din mhux għalina biss imma anke ta' madwarna, ġifieri ma nkunux egoisti, noħorġu biss jekk ikonna xi neċessità urġenti, il-bqija nippruvaw insibu biex nedew sewwa. Nissuġġerixxi ħafna li forsi jkun hemm minnkom jaqraw xi ktieb peress li l-qari ma tantxu daqshekk popolari f'dal pajjiż, però tista' tieħu ħafna affarijiet minnu. Jiena fil-każ tiegħi biex insib x'nagħmel minflok qed naqra ktieb qed nikteb ktieb. Jiġifieri naqra iktar komplikata l-ħaġa ma bil-mod il-mod qed nagħmilha. Minn hawnhekk insellem il-kulħadd u nerġa' nagħmilkom għall-aħħar darba ejja ninaqdu l-koll flimkien biex forsi ma ndumux ma naraw il-xulxin barra minn djarna. Insellem il-kulħadd, grazzi. I wanna live with you.